Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Dun Gerald Boħaġar. Grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. L-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Kif tafu din il-quddiesa dejjem nofruha l-benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, kif ukoll skont l-intenzjoni ta' dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom. Illum qegħdin niċċelebraw festa partikolari. Mhijiex festa li niċċelebraw darba fis-sena, il-festa tal-ġisem u d-dem ta' Kristu. Din niċċelebrawha darba f'sena biex niftakru ftit f'dak li n-Nisrani jiċċelebra kuljum, l-Ewkaristija. U għalhekk f'din il-ġurnata partikolari hija xi ħaġa sabiħa li llum inħeġġiġkom biex nitolbu hawn magħna anke l-assoċjazzjoni għal persuni li taw id-dem f'ħajjithom, għal persuni li għadhom kontinwament joffru id-dem tagħhom biex jisalvaw ħajja ta' persuni. Jekk nirriflettu ftit eżjies din il-festa tal-ġisem u d-dem ta' Kristu, aħna salvati għax Kristu xerra d-demmu għalina. U jiena u int għandi dan iċ-ċans li bil-borza dem li mmurnati kultant nista' nsalva ħajja ta' persuna. Ejjew għalhekk eżjies fil-waqt li niftakru b'suffraġġju din il-quddiesa għal dawk kollha għad-donaturi tad-dem, nitolbu għal dawk li huma ħajjin u nitolbu għaż-żgħażagħ għal dawk li qatt ma għaddew minn din l-esperjenza biex jagħmlu l-kuraġġ u jibdew jagħtu dan id-dem. Ftit dem, qatra dem, issalva ħajja. U għalhekk ejjew ħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ma ninsewx li l-għerq ta' kull dnub huwa l-egoiżmu tagħna. Ejjew nitolbu maħfra lil Alla ta' meta konna aħna egoisti. Ħsibna biss fina għalina u nsejna lil ħutna. Int il-mibgħut tal-missier biex turina imħabtu, mulej ħniena. Kristu Ġesu, li għalina offrejt ħajtek fuq is-salib biex aħna ikollna l-ħajja fik. Kristu ħniena. Mulej, min jikol ġismi u jixrob demmi, jgħix għal dejjem. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Faħruk, imberkuk, nadrawk natuk ġiek, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu.
U Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u id-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-Saltan ma' Alla l-Missier flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Temmek il-manna li laqint u lanqas missirietek ma kontu tafu bija. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qal: Ftakar fil-mixja kollha li mexxiek il-mulej Alla tiegħek matul dawn l-40 sena fid-deżert biex iċekknek u jġarbek ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk tridx toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le. Huwa ċekknek ried li tbagħat il-ġuħ, imbagħad temmek il-manna li laqint u lanqas missirietek ma kontu tafu qatt biha. U dan għamlu biex jurik li mhux bil-ħobs biss jgħix il-bniedem, imma b'dak kollu li joħroġ minn fomm il-mulej. B'dan jgħix il-bniedem. Qis li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-mulej, Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu, mill-art tal-Jasar. U li mexxik fid-deżert kbir u jwaħħax mimli srieb velenużi u skorpjuni, art nixfa bla ilma xejn, li ħariġlek l-ilma mill-blada ta' żnied, li temek il-manna fid-deżert, li missirietek ma kienu jafu bija xejn. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, ngħidu flimkien, sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej, faħħar lil Alla tiegħek Sion, u jsaħħaħ l-istaneċ tal-bibien tiegħek u jbierek ġewwa fik lil uliedek, ngħidu flimkien, sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. U qiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu, ngħidu flimkien, sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma ebda poplu, lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu, ngħidu flimkien, sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintini. Ħuti, il-kalċ imbierek li fuq nqiegħdu l-barka mhuwiex għaqda mad-dem ta' Kristu, u l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu, għax l-ħobża hi waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed, il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. Kif anqas sekwenza. Dan ħobs l-anġli magħmul ikel għal bnedmin fi triq tal-ħajja, ikel bnin għallu li tkollha u m'hawnx fix-xejn jintrema. Biex bijat kien ilu mħabbar f'dik l-offerta ta' Iżak, fil-ħaruf li qatel flejt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb ħobs tas-sew, Ġesu tagħna ħenna għalina, inti tmana u ħarisna, inti lilna l-ġid urina, fart imbirka tal-ħajjin. Int li tafu tista' kollox, li titmana hawn f'did-dinja, hemm għalina wkoll imsieħba faqda waħda l-kol werrieta mal-qtajiet tal-qaddisin. Amen, Alleluja.
jiena u l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: Kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: Tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu il-ħajja ta' dejjem, u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi hu tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma bagħtni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missierijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. F'din iċ-ċelebrazzjoni jekk għażiża tal-Korpus, illum għandna messaġġ pastorali mill-isqfijiet ta' Malta Għawdex propju dwar l-importanza u s-sinifikat tal-quddiesa tal-ħadd. Eżjes. Qegħdin niċċelebraw il-jum qaddis u solenni li fih aħna l-insara nirringrazzjaw lill-Alla għad-don sabiħ tal-Ewkaristija, tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu li jinżalna lilna għas-salvazzjoni tagħna. F'dan il-jum għażiż xtaqna naqsmu magħkom katakezi sabiħa li tagħna l-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku fit-13 ta' Diċembru tas-sena 2017. Il-Papa irrispondi għal mistoqsija importanti. Għaliex immorru il-quddiesa tal-ħadd? U għal din ir-risposta huwa jagħti din u jgħid hekk. Iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tal-ħadd hi fil-qalba tal-ħajja tal-Knisja. Aħna l-insara immorru il-quddiesa il-ħadd biex niltaqgħu ma' Kristu rxoxt, jew aħjar biex inħallu lilu jiġi jiltaqa' magħna, nisimgħu kelmtu, insostnu ruħna mill-mejda tiegħu u hekk insiru knisja, jiġifieri il-ġisem mistiku ħaj tiegħu fid-dinja. Dan sa mill-bidu fehmuh id-dixxiepli ta' Ġesu li jiċċelebraw il-laqgħa Ewkaristika mal-mulej fil-jum li l-lut kienu jsejħulu l-ewwel tal-ġimgħa u r-Rumani jum ix-xemx. Għax f'dak il-jum Ġesu qam minn bejn l-imwiet u der lid-dixxiepli, tkellem magħhom, kiel magħhom, tahom l-Ispirtu Santu. Anke meta l-Ispirtu Santu niżel b'qawwa fuqhom f'Pentekoste, dan seħħ il-ħadd 50 jum wara l-qawmien ta' Ġesu.
Għal dawn ir-raġunijiet, il-ħadd huwa jum qaddis għalina, imqaddes miċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, preżenza ħajja tal-mulej fostna u għalina. Mela, hija l-quddiesa li tagħmel il-ħadd nisrani. Il-ħadd nisrani idur madwar il-quddiesa. X'ħadd ikun għan nisrani dak li fih tibqa' nieqsa il-laqa mal-mulej? Si soċjetajiet sekolarizzati warbu għal ġenb is-sens nisrani tal-ħadd imdawwal mill-Ewkaristija. Xi dnub dan. F'dawn il-kuntesti huwa meħtieġ inqajmu mill-ġdid dan l-għarfien biex nirkupraw it-tifsira ta' din il-festa, it-tifsira tal-ferħ, it-tifsira tal-komunità parrokjali, tas-solidarjetà, tal-mistrieħ li jġeddet il-ġisem u r-ruħ. Dwar dawn il-valuri kollha tallimna l-Ewkaristija, ħadd wara ħadd. Għalhekk il-Konċilju Vatikan it-tieni jrid jikkonferma li l-ħadd għandu jkun għal dawk li jemnu jum ta' ferħ u ta' mistrieħ mix-xogħol. Bil-preżenza qabel Kristu ma kienx teżisti id-drawwa li wieħed ma jaħdimx il-ħadd. Hija ħaġa speċifika li ġab miegħu il-Kristjaneżmu. Fit-tradizzjoni Biblika l-Lowt kienu jistrieħu s-Sibt, waqt li fis-soċjetà Rumana ma kienx hemm xi ġurnata tal-ġimgħa li fiha l-irsiera kienu jistrieħu mix-xogħol. Kien is-sens nisrani tal-ħajja bħala awliet u mhux bħala insara, animat mill-Ewkaristija u mhux bħala ilsiera, animat mill-Ewkaristija li jagħmel mill-jum tal-ħadd kważi universalment jum il-mistrieħ. Mingħajr Kristu aħna kkundannati li nibqgħu maħkuma mill-lejja tal-ħajja ta' kuljum, mit-tħassib tagħha, mill-biża' tal-għada. Il-laqa mal-mulej f'jum il-ħadd tatina l-qawwa li ngħixu l-ġurnata b'fiduċja u b'kuraġġ u biex nibqgħu mexjin bit-tama f'qalbna. Għalhekk aħna l-insara immorru niltaqgħu mal-mulej nhar ta' ħadd fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Il-komunjoni Ewkaristika ma' Ġesu irxoxtu ħajja għal dejjem tantiċipa dak li l-ħadd li fuqu x-xemx ma tinżel qatt meta mhux sa ma jkun hemm miżjed taħbit lanqas dbatija lanqas luttu u lanqas dmugħ, imma biss il-ferħ li ngħixu b'mod sħiħ u għal dejjem mal-mulej. Anke dwar dan il-mistrieħ ta' għena tkellimna il-quddiesa tal-ħadd u tgħallimna kif mal-mixja tal-ġimgħa nafdaw ruħna fidejn il-missier ta' smewiet. X'nistgħu nwieġbu lil min jgħidilna li ma hemmx bżonn tmur il-quddiesa lanqas il-ħadd għax l-importanti hu li tgħix tajjeb u tħobb lill-proxmu? U minnu li l-kwalità tal-ħajja nisranija titkejjel skont il-ħila li wieħed iħobb kif qal Ġesu. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Imma kif nistgħu ngħixu il-Vanġelu mingħajr ma nixorbu l-enerġija meħtieġa biex nagħmlu dan? Ħadd wara l-ieħor mill-lajn qatt ma taqta tal-Ewkaristija. Aħna ma mmorrux il-quddiesa biex nagħtu xi ħaġa lill-Alla, imma biex nirċievu minn għandu dak li għandna bżonn ta' bilħaq. Dan tfakkarulna it-talba tal-Knisja li jekk tgħidlu lill-Alla, għad li xejn ma jeħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni.
Din hija meħuda mit-raba prefazju li ngħidu fil-quddies. Biex nagħlaq għaliex għandna mmorru l-quddiesa il-ħadd, mhux biżżejjed twieġeb li dan huwa preċett tal-Knisja, dan jenna nżommu sħiħ il-valur tagħha, imma waħdu mhuwiex biżżejjed. Aħna l-insara għandna bżonn li nieħdu sehem fil-quddiesa tal-ħadd għax hu biss bil-grazzja ta' Ġesu, bil-preżenza ħajja tiegħu fina u fostna li nistgħu nqiegħdu fil-prattika il-kmandamenti tiegħu u hekk insiru xhieda kredibbli tiegħu. Fid-dawl tat-tagħlim sabiħ tal-Knisja kif spjegat tant tajjeb mill-Papa u l-Missier tagħna fi Kristu Franġisku, l-isqfijiet bis-seta ordinarja tagħhom qegħdin iġeddu l-obbligu li għandna l-insara li niltaqgħu għall-quddiesa tal-ħadd. Nafu li hemm persuni li għalihom mhux possibbli għal raġuni valida li jattendu għall-quddiesa. Nistiednu lil dawn il-persuni biex nhar ta' ħadd jagħmlu ħilithom biex jinġabru fit-talb lill-Alla. Il-quddiesa trasmessa fuq il-mezzi tax-xandir u l-mezzi l-oħra ta' komunikazzjoni soċjali hija ta' għajnuna kbira għal min ma jistax imur il-Knisja. Dawk li jistgħu jmorru l-Knisja għandhom jagħmlu hekk huma u jilqgħu għalhekk l-istedina tal-mulej meta jgħidilna ħejn jien dawk li huma mistiedna għall-mejda tat-tieġ tal-ħaruf. Jalla, iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa tal-ħadd fil-parroċċja u l-knejjes tagħna tkun laqgħa tas-sew sabiħa ma' Alla u bejnietna li tagħtina r-ruħ u iġġeddidna għal ħajja tal-imħabba nisranija. Niftakru dejjem fit-talb għażiż li jgħallimna San Ġorġ Preka: Grazzi, Sinjur Alla, aħfirli, Sinjur Alla. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Bil-qalb natukom il-barka pastorali tagħna. Illum 4 ta' Ġunju sena 2023, solennità ta' Trinità Qaddisa. Charles J. Scicluna, Arċisqof ta' Malta, Anton Teuma, Isqof ta' Għawdex, Joseph Gallia Kurmi, Isqof Awżiljarju ta' Malta. Father Jimmy Bonnici, Segretarju Ġenerali tal-Konferenza Episkopali Maltija. Jew eżisek nilqgħu dan il-messaġġ tal-isqfijiet, din l-istedina biex narfu tassew mill-ġdid l-importanza tal-Ewkaristija. Daqskemm il-bniedem li ma jikolx imut, hekk ukoll in-nisrani mingħajr l-Ewkaristija imut. Hija l-Ewkaristija li tagħmel il-Knisja. Jew għalhekk fiskiet nirriflettu fuq dawk li qalulna. Umma bil-wifqa biex issa nġeddu il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn umwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi' jġib il-glorja
biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fihom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżjes ejjew b'fiduċja sħiħa innersqu it-talbit tagħna lill-mulej sabiex ikompli jibnej u jsaħħaħ il-Knisja tiegħu. Mulej, kompli jibni saħħaħ u qaddes lill-Knisja permezz ta' ċelebrazzjoni Ewkaristika li jibnek Marja tina. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku biex il-mulej irodlu lura s-saħħa li jeħtieġ biex ikompli jmexxi l-Knisja f'ismu. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għamel mulej li l-kol kemm aħna nilqgħu l-istedina li tagħmlilna sabiex nieħdu sehem fl-ikla qaddisa tiegħek. Nitolbu. Min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Ħadkun għalina l-Ewkaristija sosten fil-mixja fuq din l-art sakemm naslu għandek fis-sema. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. U bir-raġunek fiskiet ejjew nofru l-mulej ma' dan il-ħobs u l-imbit id-donaturi kollha tad-demm kemm dawk mejtin u kemm dawk ħejjin. Flimkien mal-offerta tal-ħobs u l-imbit li sejrin nofrulek fuq dan l-artal tiegħek, ilqa' nitolbuk mulej dan it-talb li ressaqnielek u kull talba li hemm fil-fond ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna li jilqajna l-istedina tiegħek u nġbarna għal din l-ikla li jint ħejjejt għalina. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej, għati lill-Knisja tiegħek il-għaqda u s-sliem li b'most mistiku huma nfissra f'dawn id-doni li qegħdin nofrulek
بكريستوس يدنا. المولاي معكم. نرفع قلوبنا الفوق نزحاير للمولاي اللتانا. سوا وشيرة تساو مولاي مسير قديس alla تديم li tista kollox tajjeb u taġit tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus jidna. Li kif kien fuq il-mejda għall-ikla tal-aħħar mal-apostli tiegħu, rid iħalli għal dejjem it-tifkira tal-mewt tiegħu għas-salvazzjoni tagħna u offra lilek ruħu bħala l-ħaruf bla teba, offerta li inti jilqajta għat-tifħir sħiħ tiegħek. F'dan il-misteru miqjum, inti tajjex lill-uliedek bl-ikel li qaddisom biex il-ġens tal-bnedmin miġbur f'dinja waħda ikun imdawwal minn fidi waħda u tkun waħda ir-rabta li taqdu fl-imħabba. Aħna nersqu għal-mejda ta' dan is-sagrament hekk tal-għaġeb biex nitfawru bil-ħlewwa tal-grazzja tiegħek u nimbidlu fis-sura tal-bniedem tas-sema. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u fl-art jgħannulek bqima kbira għanja ġdida u aħna mal-qtajja tal-anġli inxandru u intennu bla għeda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewijiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Malin jiklu dal-ħobs u jxorbu dal-kalċi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej sama għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u jtaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija
ma' żewġa San Giuseppe mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif nista' jien nagħti ġieħu glorja lill-Alla għal dejjem ta' dejjem? Billi ngħixu il-kliem ta' dak li sejrin nitolbu. Billi aħna wkoll naħdmu ħalli s-saltna ta' Ġesu tiġi fostna. Saltna ta' mħabba, saltna ta' maħfra, saltna fejn il-bniedem jitgħallem jaqsam minn dak li għandu. Mhux biss ħobżu, imma anke d-dem tiegħu biex jgħin lill-oħrajn. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu ħarisni għal-ħajja.
ħarbina ta' xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sakrament tal-Altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħnqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħalli qatt li jiena ninferet minnek. Għamil mulej li aħna winduqu minn issa il-ħlewwa li jagħti nġarbu bid-dera tiegħek fis-sema, li hawnhekk inti tagħtina ħjiel tagħha fit-tqarbin bil-ġisem u d-demm għażiż tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Permettu li nagħmel xi avviżi.
L-ewwel qabel kollox nixtieq inħeġġiġkom partikolarment l-Awċin biex nhar it-tlieta minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija u l-5 ta' filgħaxija. Nixtieq nappella lil dawk li forsi għadhom qatt ma taw id-demm għax jibżgħu. Tingiża żgħira, mija xejn imma ssalva ħajja. Jekk nixtieq naqsam xi ħaġa dettal żgħir li lili jagħmilli il-kuraġġ u jferraħni hawnhekk. Mhux darba u tnejn jiġu persuni jgħidu li Fader ġejt nitlob biex il-mulej jibirek lil dawk li tawn id-demm għax kieku jien mejjed. Eżis, u dan qed ngħidu l dawk li jagħtu id-demm għamlu kuraġġ. Anke jekk forsi ma tafx il-min qed tagħtih dik il-borża demm fejn qed tasal, imma hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż mhux darba u tnejn jiġu persuni li jirċivew id-demm u jitolbu l-barka ta' Alla fuq. Hekk kemm sabiħa semmu sabiħ dan is-sens komunitarju. Dan hu li jagħmilna nsara. Dan hu li tfisser li aħna wkoll insiru Ewkaristija, ħobs maqsum għall-oħrajn. Ħajti li naqsama mal-oħrajn biex ngħin lill-oħrajn. Għalhekk inħeġġiġkom nhar it-tlieta morru u għatu id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija u l-5 ta' filgħaxija. Mbagħad kif qed taraw diġà bida jsir it-tiżjien għaliex il-festa tal-Madonna ta' Pino qed toqrob tkun nhar it-22 ta' Ġunju, sena tkun il-ġurnata tal-ħamis. U għalhekk qed nagħmlu appell lil dawk li għandhom il-weraq tal-Belladonna biex ġibuhulna sa nhar it-tlieta biex jibda jsir diġà l-preparazzjoni għat-tiżjien tal-wart tas-santwarju kif ukoll imbagħad il-ħamis sejjer isir it-tindif u l-ħasil tas-santwarju li jibda fis-7 ta' filgħaxija. Min jista' jiġi u jagħta daqqatit nilqgħuh bil-qalb kollha. L-aħħar avviż huwa proprju nhar it-tlieta għandna stedina għall-isportivi kollha. Nhar it-tlieta li ġejja fis-7:30 sejra ssir it-tieni edizzjoni ta' ġirja ta' 11 kilometru li tibda minn ħdejn is-santwarju tal-Immakulata Kunċizzjoni ġewwa l-Qala lejn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Anke ċ-ċiklisti huma mistiedna biex jieħdu sem bir-rota tagħhom f'din il-ġirja. Filwaqt li it-tfal u ġenituri jistgħu wkoll jingħaqdu fl-aħħar ftit kilometri f'din il-mixja flimkien mal-Isqof Anton minn ħdejn is-supermarket ta' Dirjanu ġewwa ir-Raba Tawlex. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.